Huwa gravi ħafna li l-gvern aġixxa b'dal mod u fl-opinjoni tiegħi kellu m'hemmx bżonn jiddivulga fil-pubbliku, però kellu jikellem lill-oppożizzjoni u jinforma l-oppożizzjoni b'din is-sitwazzjoni delikata u sensittiva. Turi inkompetenza, turi letarġija, turi illi m'hemmx biżżejjed għarfien u informazzjoni ta' dak kollu li għaddej ġewwa Libja. Aħna bħala oppożizzjoni nista' ngħid li bħala grupp parlamentari ddiskutejna il-kwistjoni tal-Libja diversi drabi. U f'di aħna konna iktar aware ta' dak li qed jiġri u s-sitwazzjoni kif se tiżvolġi. Qed tingħata b'messaġġi li mhumiex preċiżi, mhumiex ċari għan-nies li hemm hemmhekk, il-diversi nies li huma magħluqin fil-post fejn jaħdmu, fid-djar fejn joqogħdu, hemm bżonn messaġġ iktar ċar u iktar b'saħħtu. L-oppożizzjoni kienet responsabbli, l-oppożizzjoni imxiet malajr biex tibgħat il-messaġġ lill-gvern biex jiċċaqlaq ħalli l-evakwazzjoni ssir. Aħna konna iktar veloċi, konna iktar determinanti, konna iktar effikaċi, konna iktar kuraġġużi u għenna effikaċjament biex in-nies jinħorġu il-barra. Umbat Malta kienet strateġika fl-operazzjoni kollha mingħajr bl-ebda mod ma missejna is-sitwazzjoni interna ta' pajjiżna.